L-Assoċjazzjoni tal-Kumpaniji tal-Assigurazzjoni irreaġixxiet b'sodisfazzjon għal bidliet fil-liġi proposti mill-Gvern biex ikun hawn iktar dixxilpina fit-toroq. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni, Adrian Gallia, qal li l-Assoċjazzjoni kienet ilha tenfasizza li hemm bżonn isir xi ħaġa quddiem inċidenti ta' traffiku kontinwi numru sostanzjali minnhom fatali. Il-messaġġ irid ikun b'saħħtu, il-messaġġ li bażikament ħareġ b'din il-white paper bil-proċess ta' konsultazzjoni bil-qal il-Prim Ministru, naħseb illum il-ġurnata qiegħda tidħol bil-mod illi hemm bżonn isir xi ħaġa. Bl-emendi fil-liġi s-sistema tal-punti se tkun estiża għas-sewwieqa kollha. Sewwieq ta' ċertu esperjenza li jtella 12 punt fi żmien sena jitlef il-liċenzja għal xarejn u jekk jerġa' jinqabad tat-tieni darba fi 3 snin, id-deċiżjoni tkun f'idejn il-qorti. Hemm żidiet fil-multi meta persuna tinqabad is-suq taħt l-effett tax-xorb. Is-sewwieq Malti meta jkun affaċċjat b'deterrent serju bħalmu li inti tista' titlef il-liċenzja tiegħek, dak li jkun jaħsebha darba darbtejn jekk jieħu xi ċansijiet. F'sena jitħallsu ma' 60 miljun euro fi claims li jvarjaw minn inċidenti żgħar għal kbar. Xhieda tal-ħtieġa ta' iktar dixxilpina. Però mhux qegħdin nitkellmu għaliex il-claims qegħdin jiżdiedu, qegħdin nitkellmu għaliex fl-aħħar mill-aħħar għandna bżonn indaħlu iktar dixxilpina u għandna bżonn indaħlu deterrent b'saħħtu bla ekwivoċi ta' xejn lis-sewwieq Malti.